Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fil-lokalitajiet tal-Kottonera, għaddejja sensiela ta' kunċerti vokali li matulhom qed jiġi esebit it-talent tal-istudenti fih dan l-Iskola tal-Mużika tal-Kulleġġ Michiel Anton Vassalli. Briccuni, Los Leales, The Velts, Eyes to Argus, Mother Knives, Daphne, dawn huma l-artisti li se jkunu qed joffru spettaklu mill-aqwa waqt ċolmaSonika fil-Liquid Club. Għal sena oħra Mużika, il-festival tal-kanzunetta Maltija, se joffri pjattaforma lil artisti lokali biex jisebixxu t-talenti tagħhom permezz ta' kompożizzjonijiet bil-Malti interpretati ma' orkestra live. Dar il-Mediterran għall-konferenzi se jittella l-musical ċelebri Sunset Boulevard ta' Andrew Lloyd Webber bi storja klassika ta' mħabba u traċedja.